Il-Gvern diġà investa mal-15 miljun euro f'manutenzjoni għall-iskejjel minn Marzu l-hawn. Dan qalu l-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo waqt konferenza tal-aħbarijiet u qalu wkoll li ma jagħmilx sens li jkun hemm skejjel kbar b'miet ta' tfal fihom. Bekk il-Ministru Evarist Bartolo se jdaħħal il-kunċett tal-iskola medja. Bdejna l-iskola medja, bdejna f'Pembroke fejn se jinġabru fiha it-tfal tal-Form 1 u tal-Form 2. Sintendi, dis-sena bdejna bil-Form 1. L-ideja hi li konna skejjel sekondarji iċkemm li huma għaliex għal-ġid tal-istudenti huwa importanti ħafna li l-iskejjel ma jkunux kbar ħafna bit-800, 900, b'1000 għax inkella hemmhekk it-tfal u anke li ma jsiru numri qas jafu lil xulxin. Il-Ministru għall-Edukazzjoni qal li se tkun qed tinbena skola primarja ġdida f'San Pawl il-Baħar dan minħabba li l-iskola primarja hemmhekk ma tiflaħx għad-domanda ta' tfal illi hemm fiha bħalissa. L-istess se jkun qed jiġri għall-iskola primarja ta' Witilajn u anke l-Mosta. Preżenti għall-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm ukoll il-Ministru għat-Trasport Joe Mizzi qal li ħaddiema fil-Ministeru tiegħu fix-xhur tas-sajf ħadmu biex isir ix-xogħol ta' żeba fil-klassijiet, faċċati, kissi, aperturi u xogħol ieħor. Bħala gvern l-edukazzjoni intuha priorità u allura aħna tagħna sem tagħna billi għenna l-Ministru Edukazzjoni billi jagħmel maintenance fl-iskejjer fejn jaħdlu aperturi, żeba u affarijiet bħal daw u tajna l-għajnuna tagħna però sempu nagħtu wkoll li mhux tajnija ta' darba, imma sempu għantuha il għaliex hemm ħafna bżonn ta' maintenance f'diversi skejjel u nafu li dan ma jistax ikun li jkun hemm studenti jkunu f'ċertu ambjenti li mhux aċċettabbli għal. Intant dwar il-bendi buses, il-Ministru Joe Mizzi qal li issa dawn ser jibqgħu garaxxjati għax għadu mhux kuntent bis-sigurtà illi dawn il-karozzi joffru. Il-Ministru Mizzi qal li qed jistenna riżultati tekniċi fidejh dwar il-bendi buses. Dan fl-isfond li tnejn il-kumpanija Arriva qalet li lestiet it-testijiet kollha fuq il-bendi buses u li ma kienx hemm problemi ta' sigurtà.